It-tnejn wara nofsinhar in-nisa ta' żewġ priġunieri ippruvaw daħlu 80 gramma droga fil-ħabs ta' Kordin. Waħda minnhom kienet Mart il-Porporina li daħlet 40 gramma droga fil-parti privata tagħha u instabet biss wara li sarilha X-ray fil isptar Il-mara l-oħra ppruvat id-daħħal 40 gramma droga oħra bil ħbieta fil-qalsitta taħt. Iż-żewġ nisa għandhom 48 sena u 45 sena rispettivament. Huma privaw daħlu r-raża tal-kannabis, eroina u ecstasy. Is-sejba ta' droga saret waqt strip search li waslet għall-arrest tal-ewwel mara u eventwalment għall-arrest ukoll ta' il Porporina. Sorsi informati tajjeb għalu l-One News li l-ammont ta' droga li instabet għet jitqis pala wieħed sostanzjali ħafna. L-istess sorsi li tkellmu maħna għalu li mill-erojna misjuba jinħarġu mal-200 doza. Ammont me'jus pala kbir ħafna fos popolazzjoni ftit aktar minn 500 priġunier. Fl-axar s snin kienu ftit iktar minn tmenin l-okkazzjonijiet illi fjom persuni jenqabdu jiprufawu daħlu droga fil-ħabs. Madan kollu kienem erba mitt okkazzjoni fejn priġunieri it-testjaw fil-pozittif għal prezenza ta' droga fl-urina taħħom. Fl-2010, bort kjesta mill mwaqaf mil-gvern, talab biex fos loħrajn kul xar 5-10% tal-preġuniri kellu jisir l-om test tal prezenza ta' droga, iżda l-gvern waqqa fit testijiet regolari fuq il priġunieri għal prezenza ta' droga għalli xint għal li kienem nuqqas ta' rizorsi umani. fl aħħar erba snin kienu 450 il priġunieri illi daħlu il-ħabs minn ħabbarijati marbuta ma' droga. Sadan it il pulizija ħabret li jtizzom żewġ persuni arrestati residenti l-imsida b'konnessjoni mal-investigazzjonijiet fil-mewta misterjuza ta' raġel fil-gżira.